Minn żmien il-Covid ndunajna fil-komunità għandna ħafna nies illi mhux biss qegħdin f'darhom imma mhumiex kapaċi jsajru għalihom infushom u m'għandhomx min isajrilhom. Illum il-ġurnata għandna din il-kċina ta' Marta illi minnha kull ġimgħa joħorġu 1200 ikla, 1200 ikla li jkunu ġew msajrin minn 5 shifts ta' volontira ta' 4 jew 5 minn nies volontira mħarġa għax ovvjament hija kċina li timxi fuq l-istandards industrijali, ikliet li mbagħad joħorġu fil-komunità permezz ta' tim ieħor ta' volontira li propju darba fil-ġimgħa iwassal l-ikliet beneficjarji illi jkun ġew irreferuti magħna mill-kappillani, mis-social workers, minn nies professjonisti li jaħdmu fil-komunità illi jaraw illi daw in-nies għandhom bżonn l-għajnuna tal-ikel imma anke l-għajnuna li xi ħadd iwassilhom u jgħidlhom kelma biex jaraw kif qegħdin. Kull ikla kieku kellna nħallsu għaliha tiswa madwar 5-6 euro jivarja skont jekk hux platt ta' ġini jew kellha platt laħam. Imma permezz tal-benefatturi u l-fatt li l-biċċa l-kbira tax-xogħol issir mill-volontira dan il-prezz inniżluh għal kważi 1 euro għal daqstant meta wieħed qiegħed jagħti pereżempju 30 euro qed jagħti biex persuna jkollha x'tiekol għal xahar sħiħ. Jew il-ħidma tal-komunità flimkien propju twassal biex inkunu nistgħu naraw illi ħadd u propju ħadd ma jkollu għalfejn ikun mingħajr bżonnijiet bażiċi bħal l-ikel. L-għodwa tajba. Nilqakom għal-qoddisa tal-lum immexxija minn Monsignor Charles Cordina, il-Vigarju Episkopali tas-Segretarjat tad-Djakonija fl-Arċidjoċeżi ta' Malta. Isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qed ninsellmilkom, nilqakom f'isem Ġesu għal dan il-mument miegħu, għal din l-esperjenza tal-laqgħa tagħna ma' Ġesu kuljum. Tal-għodu wkoll f'dan iż-żmien tal-Avvent. Nhar il-Ħadd bdejna dan iż-żmien tal-Avvent bi preparazzjoni propju għal ġrajja sabiħa ta' meta Ġesu twieled fil-grotta ta' Betlehem. Meta Ġesu li huwa Alla sar bniedem għalina biex isalvana. Ejjew għalhekk anki naħtfu din l-okkażjoni f'dan l-Avvent biex aħna ntejbu l-kwalità tal-ħajja tagħna biex ngħinu lil nfusna nikbru u nsaħħu din l-esperjenza tagħna ta' Ġesu ħalli jkunu d-dawl fil-ħajja tagħna. Ejjew nagħtu bidu għal din il-laqgħa tagħna ma' Ġesu, ngħidu grazzi lil Alla ta' kollu li jagħmel magħna, speċjalment anki dalgħodu qed jagħtina u joffrilna din il-ġurnata ġdida. Nitolbuh jgħinna ħalli ngħixu wkoll fil-grazzja tiegħu u fir-rieda tiegħu. U nitolbuh jadirna fid-djufijiet tagħna. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Iħenna rina Alla li jista' kollox, jaffrinna d-nubitna u jwassalna fil-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Fil-ħniena tiegħek mulej jilqa' t-talb tagħna u fit-tjubitek ejna fit-tiġrib tagħna biex nitfarġu bid-dera ta' ibnek li ġej fostna u qatt tiżjed ma nitniġsu mit-taħsir tal-imoddi. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li Alla u miegħek jgħix u jisaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżajja. Għad toħroġ fera mit-sok ta' Ġesse.
Għad timbet trimmja minn eruqu. Fuqu jistrieħ l-ispirtu tal-mulej, l-ispirtu tal-erf u d-den, l-ispirtu tal-aqal u l-qawwa, l-ispirtu tal-erf u l-biża tal-mulej. U l-għaxqa tiegħu fil-biża tal-mulej. Ma jiġġudikax skont ma jidher fl-għajnejn u ma jagħtix sentenza skont ma jisma'. Iżda jiġġudika l-imsejknin skont il-ġustizzja u jagħti sentenza skont is-sewwa lill-fqajrin tal-art. Isawwat il-kiefra bix-xettru ta' fommu u b'nifs xuftejh joqtol lil-ħażin. Il-ħżiem ta' ġenbejh tkun il-ġustizzja u l-fedeltà l-ħżiem ta' qaddu. Il-lupu jibda jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi u jiraw flimkien l-oġol u ferħ liljun, daqsxejn ta' tfajja li suqhom. Il-baqra u l-ors jiraw flimkien u l-frieħ tagħhom flimkien jistrieħu. Liljun bħal gendus jikol it-tiben. It-tarbija tal-ħalib titlieb fil-ħopra tas-serb. U tifel miftum idaħħal idu fil-bejda tal-lifa. Ma jagħmlux aktar deni. U anqas ħsara fuq il-muntanja qaddisa kollha tiegħi. Għax mimlija il-art bl-arfin tal-mulej, bħalma l-baħar u miksib l-mijiet. Imbagħad jiġri f'dak il-jum li l-erq ta' ġesse jieqaf bħala sinjal għall-popli. Lilu jfittxu l-ġnus u l-amara tiegħu tkun imsebħa. Il-kelma tal-mulej inroddu ħajr lill-Alla. Tħaddar fihmu l-ġustizzja u sliem għal dejjem ta' dejjem. Tħaddar fihmu l-ġustizzja u sliem għal dejjem ta' dejjem. O Alla, għati lis-sultan il-ħaq tiegħek, il-ġustizzja tiegħek lil bin is-sultan biex jiġġudika l-poplu tiegħek bil-ġustizzja u bil-ħaq l-imsejknin tiegħek. Flimkien, tħaddar fihmu l-ġustizzja u sliem għal dejjem ta' dejjem. Tħaddar fihmu l-ġustizzja u sliem kotran sa ma jintem il-qamar, jisaltan minn baħar sa baħar u mix-xmara sa truf l-art. Flimkien, tħaddar fihmu l-ġustizzja u sliem għal dejjem ta' dejjem. Għax u jeħles lill-fqir li sejjaħlu u lill-imsejken li m'għandux min jgħinu. Iħenna d-dajjef u għal-fqajjar, il-ħajja tal-fqajrin isalva. Flimkien, tħaddar fihmu l-ġustizzja u sliem għal dejjem ta' dejjem. Ismu jibqa' jissemma għal dejjem, idum ismu sakemm iddum ix-xemx. Bih jitbirku l-ġnus kollha tal-art, il-poplu kollha jsejħulu ħieni. Flimkien, tħaddar fihmu l-ġustizzja u sliem għal dejjem ta' dejjem. Ejja mulej, bil-qawwa kbira tiegħek, dawwa l-għajnejn il-qaddejja tiegħek. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, Ġesu tqanqal bil-ferħ mill-Ispirtu Santu u qal: Infaħrek missier, sit is-sema u l-art. Għax int dawn il-ħwejjeġ ħbejthom lil min għandu l-erf u d-den u rejthom li ċkejknin. Iva missier, għax lilek hekk għoġbok. Kollox kien mod lili minn missieri u ħadd ma jaraf minnu liben ħli fil-missier. Anqas minnu l-missier ħli f'liben u dak li lilu liben irid jarrafulu. Imbagħad dar lejn id-disċipli u qal lilhom weħidhom: Ħinin l-għajnejn li jaraw dak li qegħdin taraw intkom. Għax kif ngħidilkom jien, ħafna profeti u slaten ridu jaraw dak li qegħdin taraw intkom u ma rawx, u jisimgħu dak li qegħdin tisimgħu intkom u ma semgħux.
il-kelma tal-mulej. tifir lilek Kristu. Kemm grazzja kbira li dan Ġesu ġi għalina, der magħna, qasam ħajtu magħna, kif jgħid San Ġwan, aħna rajna l-ħajja ta' Alla, rajniha u missejniha, u għalhekk qed nitkellmu fuqu Ġesu għax imlina bil-ferħ u nixtiequ dan il-ferħ naqsmuh magħkom. U llum l-istess Ġesu qed ifaħħar il-missier li dawn il-ħwejjeġ li juġi biex jaqsam magħna, ġifieri din il-ħajja tal-Alla, aħna l-qajnija u l-qajnija bil-ferħ u aħna fost dawk l-insara li rċevejna l-mamudija u għadna din il-ħajja tagħna nibnuha fuq Ġesu. U għalhekk li propju anke rġajna l-darb'oħra bdejna sena oħra tal-Knisja, is-sena liturġika, is-sena li fiha nibdew bl-Avvent, naslu għal-miliet u mbagħad il-ġrajiet kollha ta' Ġesu, l-passjoni, il-mewt u l-qawmien, itluħ fis-sema. Aħna is-sena kollha nduru ma' Ġesu f'din l-esperjenza tiegħu. Ħalli nkomplu ssaħħuha fil-ħajja tagħna, ħalli il-kelma tiegħu timla iktar il-ħajja tagħna. U dan hu l-ferħ li anke tkellem fuqu Ġesu, li aħna ġejna marfin bl-esperjenza tagħha u aċċettajniha u lqajniha u qed naħdmu fuqha. L-ewwel nett biex aħna ninbidlu fil-mentalità tagħna, f'dak li nagħmlu, f'dak li ngħixu, kif naħsbuha, kif inġibu ruħna. Imma mbagħad biex anki ninfluwenzaw madwarna biex it-tajjeb li aħna rċevejna li hemm fil-qalb tagħna noħorġuh u naqsmuh mal-oħrajn. L-ewwel nett bil-ħajja tagħna, l-ewwel nett b'dak li nagħmlu aħna, bl-eżempju tagħna. Imma mbagħad anki ħafna drabi bil-kelma tagħna għax irridu wkoll nitkellmu fuq din l-esperjenza ta' Ġesu u nwassluha lill-oħrajn. U dan hu s-sabiħ anki ta' dak li fil-fatt rajna fl-ewwel qari. L-ewwel qari qed jitkellem naturalment il-profeta Iżajja fuq il-miġja tal-Messija ta' dan Ġesu li mdawwal mill-Ispirtu talla, mimli bid-doni tiegħu, imma mbagħad Ġesu kif nafu anki fil-Vanġelu kull fejn kien jgħaddi kien jagħmel il-ġid. U dan Ġesu fil-fatt dan hu li ġab il-paċi fil-qlub, li ġab il-paċi bejn il-bledmin, saħansitra qalna biex anki l-għadu nħobbu. Kemm sabiħa li dan Ġesu meta kien għaw fostna l-preżenza tiegħu ferħet lil ħafna. Tantu hekk li n-nies mhux tab xejn kienu jiġru warah, il għaliex kienu qed jindunaw li dal-bniedem qiegħed jippreżenta xi ħaġa ġdida, xi ħaġa sabiħa, xi ħaġa li qed joffriha bħajtu. Imma interessanti li din l-esperjenza, u għalhekk Ġesu għallu faħrek bissier ta' dawn iċkejknin li aċċettaw il-kelma tagħha, il għaliex is-sabiħ tagħna huwa li lqajna din il-kelma. U issa jmisslienna li din l-esperjenza ta' Ġesu nagħmluha tagħna, imma nagħmluha tagħna biex mhux biss aħna ngawduha, imma biex ukoll nistgħu ngħadduha lill-oħrajn. Il għaliex aħna wkoll irċevejna l-Ispirtu tiegħu fid-doni, fis-seba' doni tiegħu, u għalhekk aħna wkoll bħal Ġesu nistgħu nkunu dil-preżenza ħajja ta' Alla fost il-poplu tiegħu, il għaliex aħna wkoll għandna din l-esperjenza li tagħna Ġesu tal-Ispirtu talla li rċevejniha fil-grisma tal-isqof. Però mbagħad kemm sabiħa li aħna b'din l-esperjenza ta' Alla fil-ħajja tagħna inxerdu madwarna din l-armonija li kif rajna anki fil-ewwel qari tiskanta hawnhekk il-profeta jipprova jġiba permezz ta' eżempju tal-annimali, imma annimali li l-lupu pereżempju jgħix mal-ħaruf, il-leopard mal-gidi, daqsxejn ta' tfajjel ikun mas-serb. Il għaliex qed jgħid li hawnhekk l-annimali ma jibqgħux iktar jiklu lil nfushom imma jgħixu flimkien. U aħna din l-esperjenza rridu noffru madwarna li fejn inkunu aħna ngħinu biex nibnu l-komunità, nibnu l-familja, nibnu l-għaqda, nibnu l-armonija ta' bejnietna. Fil-fatt intkom tindunaw anki fid-dar, aħna meta nkunu sejrin tajjeb fl-imħabba ta' bejnietna, fl-imħabba ta' xulxin, tinduna li aħna stess ngħidu isna ġenna fl-art, ma jonqosna xejn. Għax meta nkunu fl-imħabba, kif anke qal San Ġwan, min jgħix fl-imħabba jgħix falla. U dan hu s-sabiħ li jien meta verament nibni din l-armonija mal-oħrajn, nibniha bejnietna noħloqha, kemm hu sabiħ li mbagħad nibnuha biex ingawduha flimkien. Fil-fatt, anki dal-ġurnet tal-miliet waħda mill-affarijiet sbieħ hija l-familja. Kemm sabiħa li f'dawn il-ġurnet tal-miliet niltaqgħu flimkien fil-familja tieħu gost
tara ġenituri pereżempju jippreparaw biex jilqgħu l-uliedhom, it-tfal ta' uliedhom, kemm sabiħa li mbagħad jieħdu gost daw l-ommijiet u l-missirijiet li jaraw il-familja magħhom. U l-feraħ tal-miliet jiġi propju għax ikun hemm il-familja flimkien, għax ikun hemm laqda flimkien. U għalhekk hemm grazzja kbira, u għalhekk il-miliet huwa festa sabiħa għax hija dan il-preżenza ta' Ġesu li ġie biex jagħtina din l-esperjenza talla li hi l-imħabba tiegħu biex inkunu nistgħu mbagħad aħna stess ngħixuha fis-soċjetà tagħna ħalli nibnu soċjetà differenti. Ejjew għalhekk nitolbu l-grazzja talla ħalli anki aħna stess ingawdu minn din l-esperjenza li qed jgħaddilna Ġesu u nifirħu ma' Ġesu stess li hu stess faħħar il-missier u ringrazzjah li din l-esperjenza talla għaddija lilna u aħna ċettajnija il-qajnija u bil-ħeġġa kollha qegħdin ngħadduha lill-oħrajn. Kien insabu fil-preżenza talla dan Alla li jħobbna li jixtieqilna l-ġid ejjew induru lejh u nitolbuh jilqa' dawn it-talbijiet tagħna. Nitolbu l-ewwel nett għal dawk ħutna l-insara li forsi huma xi ftit berdin fil-ħajja tagħhom warbuh lil Alla biex ittihom il-grazzja li anke dawn il-ġranet tal-miliet jerġgħu jiskopruh fl-imħabba tiegħu u jerġgħu jduru lejh. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-familji tagħna, saħħaħna fil-għaqda u s-slim, ħalli verament fid-djarna jkun hemm il-preżenza ta' Kristu fostna. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li dalgħodu qamu muġuha, morda, ma jifilħux, inkwetati, biex inti qaf magħhom mulej u tagħtihom l-għajnuna li għandhom bżonn ħalli jgħixu fil-slim din il-ġurnata. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li marru fuq il-postijiet tax-xogħol tagħhom. Ħoħsibhom u ħarishom int u għatihom l-għajnuna li għandhom bżonn. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għall-eżies mejtin tagħna. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jistru fis-slim. Amen. Jekk hemm ħaġa sabiħa l-avvent, jekk hemm persuna li l-avvent huwa tagħha hija l-Madonna. Din l-om li marfa mill-anġlu li kienet se ssir Ġesu bistennija tagħha biex tara din it-tarbija li l-anġlu kellima fuqha. Ejjew induru lejha u nitolbu għatejna ħalli ngħixu bħala din l-istennija tal-mulej Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazza memlija l-mulej miegħek, imberk inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Is-sagrifiċċju tagħna ikun joġob lil Alla l-missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifhiru l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Taffi mulej il-korla tiegħek, ilqa' tal-pum li hu s-sagrifiċċju tagħna. U fejn ma jwaslux il-merti tagħna, għatina l-għajnuna int fil-ħina tiegħek bi Kristu Sidna. Amen.
il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfaw lubna għal fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Nisu ħajr lil-mulej Alla tagħna. Ek sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullu mkien irroddulek ħajr permezz ta' ibnek Ġesu. U fl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjani li jintħejjejt minn qabel u fetħilna triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jiġi darb'oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-der il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għax inti stess wettulna. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin aħna wkoll flimkien magħhom nixtiequ bil-qalb intennulek. Qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċiti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, Osanna fl-ola tas-smewwiet. Imbierek minn ġej f'isem il-mulej, Osanna fl-ola tas-smewwiet. Qaddis tas-sewwint mulej inti l-għajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk li tolbuk dan l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex bir-raj ħibati ħal-ħobs radlek il-ħajr qasam ta' li dixxipli tiegħu u qal: ħudu kulu l-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi reġarat il-ħajr ta' li dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bledmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Da li għanna fostna u għal-istess Ġesu li minnaw f'tiġranet oħra se nfakru it-twelid tiegħu fostna bħala bniedem. Wa dan l-istess Ġesu li qed joffri lilu nnifsu f'din l-Ewkaristija mqazza. Dan hu il-misteru tal-fidi tagħna. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ għawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u rroddulek ħajra xogħbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk u miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Għada fl-imħabba, fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Arċisqof tagħna Charles, l-Isqof Joseph li qed jgħinu, l-isfijiet, is-saċerdoti, ir-reliġjużi, il-persuni konsagrati, il-miżżewġin u li mamdin kollha. Ftakar fil-familji tagħna. Ftakar fil-morda tal-familji tagħna. Ftakar fil-mejtin tal-familji tagħna. U fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawla tas-sebħ tiegħek. Ħennarina l-kol tolbuk, għatilna wkoll il-wirth tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu, fi Kristu, jingħata lilek Alla Missir li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u kull glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ju npoġġu l-fiduċja tagħna f'dan Alla il-Missier li jħobbna u li jieħu ħsiebna. Ju ngħidu flimkien it-talba li joffrilna Ġesu. Missierna li inti fis-smawwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid kif fis-sema hekk fl-art. Ħobsna ta' kuljum agħtina llum,
Aħfrilna dnubitna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la tdaħħalniex fi tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Atina fit-tibu leħni nagħtihek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jissaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jgħid l-apostli tiegħek, nħallilkom slim, nagħtikom is-slim tiegħi, la tħares lejn dnubitna iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li intrid fiha, int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nofru lil xulxin il-paċi tagħna. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubit tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj, bil-mewt tiegħek kifret minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispirtu Santu intajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem għaddis tiegħek. Eħlisni minn ħtijieti kollha minn kull ħażen. Żommni dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu Ġesu li qed joffri lilu nnifsu b'imħabba f'din l-Ewkaristija biex jista' jiġi ġewwa fija. Ħenina aħna li ġejna mistiedna nirċevuh ġewwa fina. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda jgħid kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma fik, u nibqa' nħobbok għal dejjem. Grazzi, Sinjur Alla. Waħfir li, Sinjur Alla, nitolbu. Issa li ħadna dan l-ikel tas-sema, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk mulej biex bis-sem li nieħdu f'din il-qudiesa tallimna nqisu bil-għaqal is-siwi tal-ħwejjex tad-dinja u norbtu qalbna mal-ħwejjex tas-sema bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Berikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Birku lil-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Issa li wasanna fit-tmiem il-qoddisa ċċelebrata minn Monsinjur Charles Cordina, infakrukom li s-sid volum tal-ktieb Kelma ta' Ħabib bid-diskorsi tal-Arċisqof Charles Scicluna jinsab għal-bejħ. Min jixtieq jakkwistah u mħeġġeġ jidħol fuq is-sit knisja.mt/kelma ta' ħabib. Grazzi tal-naqtu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb.
Il-kċina ta' Marta hija risposta għall-istedina ta' Ġesu, kont bil-ġuħ itmajtuni, kont bil-aċċess ejtuni, ħadd pjaċir verament nisma li mhux biss qed jitqassam li kelimet jinħolqu wkoll ċentri ċkejkni fejn dak li jkun jista' jiekol anke ma' xi erba' minn sħabu u allura ir-risposta mhux biss għall-ġuħ imma s-solitudni li kultant huwa ġuħ tal-qalb li huwa wkoll biex jgħajja tar-risposta. Is-suġġerimenti hija li aħna niċċelebraw poplu niċċelebraw birthdays, graduations, anniversari, tajjeb li nitlu f'link ta' li hemm loop.mt u wieħed jagħmel donation. Qed nifraħ jien, qed jifraħ xi ħadd miegħi. Mhux għalfejn tkun headlines din, imma l-fatt li jiena mort iddivertejt, ħadd ikla tajba, imma wkoll ħadd sieb li l-ikel jasal ukoll għal min għandu bżonn, tkun xi ħaġa li timlina qalbna b'ferħ li ma ħodilna ħadd. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna smat tal-btana ħlesina u qafmana, glorja l-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti omna, għalik smat tal-btana, Ġesu li twilet għalina, rrid ikun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. L-ewwel misteru ta' tbatija, meta Sidna Ġesu mar fil-ġnien ta' Ġetsemani u hemmhekk ereq l-araq tad-demm. Missierna li inti fis-smawiet titqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minu ħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bli grazza mlija l-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja l-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Marija Amen. Santisma urina li inti omna, għalik ismat tal-btana Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrinna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern. Kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru ta' tbatija, meta l-Sidna Ġesu rabtuh ma' kolonna u sawtuh. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek,
ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna nnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa Umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja għal-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna, għalik isma tal-btana, Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubitna, eħlisna minna tal-infen, kull ġenna l-erbeħ kollha, speċjalment lil dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tielet misteru ta' tbatija, meta l-sidna Ġesu poġġewlu fuq rasu kuruna tax-xewk. Missiena li inti fis-smawiet titqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna nnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa umbierek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Malla itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek mberkin di fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria al-Missir, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna Ġesu li twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubit neħlisna min-nar tal-infen, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk l-aktar għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Ir-raba misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu ġie mobbi bl-għewda tas-salib. Bis-sierna li inti fis-smawit jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria għal-Missir, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santisma urina li inti jomna, għalik isma talb tagħna Ġesu twilet għalina li tkun bniedem bħalna. U Ġesu tiegħi jaffrinna d-nubitna eħlisna min-nar tal-infen u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Il-ħames misteru ta' tbatija, meta sidna Ġesu ġie msallab fuq is-salib u fuq miet. Bis-sierna li inti fis-smawit tqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum aħfrilna d-nubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina u la daħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa umbirek il-frott tal-ġuftijek Ġesu. Qaddisa Marjom Alla, jitlob għalina bit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bli grazzam li għal-mulej miegħek imberkin di fost in-nisa
Umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bl-grazza Marija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa. Umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Amen. Marija bl-grazza Marija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa. Umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima Amen. lik Marija bl-grazza Marija l-mulej miegħek. Mberkin di fost in-nisa. Umbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria Amen. al-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, tal-ħnina ħajja ħlewa u tamatana. Slima lik li kienajtu li xaħna turufnatu li tefa. Dilek nitnedu aħna nikpu nofu f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna dawwalejna u klajnejtiek tal-ħnina. Urina wara dan it-trufnament l-Ġesu frott imbierek tal-ġuftijek u ħanina u pija u ħelwa u Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missierna li jinti fis-smewit jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif fis-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna d-dubietna palma naħfru l-minuħati għalina u la ddaħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-denja. Slima lik Amen. Marija bl-grazza Marija l-mulej miegħek, berkin di fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuftijaj Ġesu. Qaddisa Marja Alla, itlob għalina mit-imbin issa u fis-sija tal-mewt Gloria tagħna. Amen. al-Missir, l-Iben u l-Spiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għall-erwieħ tal-purgatorju, għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawl ta' dejjem jiddililhom. jistriħu fis-slim. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu ħnina, Kristu ħniena. mulej ħnina, Mulej ħniena. Kristu smana, Kristu ismana. Kristu l-qattal btana, Kristu il-qattal Missier btana. Eterna Alla, Ħenna lina. Ibn Alla li fdejt id-dinja, Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla, Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed, Ħenna lina. imqazza Marija, Itlob għalina. imqazzom Alla, Itlob għalina. imqazza xebba tal-ġbejbiet, Itlob għalina. Om ta' Kristu, Itlob għalina. Om bil-Knisja, Itlob għalina. Om tal-ħnina, Itlob għalina. Om tal-grazzja talla, Itlob għalina. Om it-tama, Itlob Om għalina. li zjed safja, Itlob għalina. Om li zjed nadifa, Itlob għalina. Om muxebba, Itlob għalina. Om bla teba, Itlob għalina. Om li tistħuq l-imħabba, Itlob għalina. Om tal-aġeb, Itlob għalina. Om tal-parir tajjeb, Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna, Itlob għalina. Om ta' min salvana, Itlob għalina. xebba kollu kaqal, Itlob xebba għalina. li tisħuq kull qima, Itlob għalina. xebba li tisħuq kull foħrija, Itlob għalina. xebba kollok seta, Itlob għalina. xebba kollok ħnina, Itlob għalina. xebba dejjem marbuta malla, Itlob għalina. vera tal-dusija, Itlob għalina. tron tal-erf, Itlob bidu għalina. tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. ammara tal-Ispiritu Santu, Itlob għalina. ammara ta' kull grazzja, Itlob għalina. ammara ta' kull tiba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob torri ta' għalina. David, Itlob torri għalina. ta' lavorju, Itlob għalina. dar ta' deb, Itlob għalina. arka ta' rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib ta' sema, Itlob għalina. kewba ta' filodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. farax tal-mniktin, Itlob għalina. farax tal-migranti, Itlob għalina. ajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob sultana għalina. tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mlistamla l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rosarju mqaddes, Itlob għalina. sultana tal-paċi, Itlob għalina. sultana tal-familja. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi d-nubit tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf talla li tneħħi. Itlob għalina għaddisom Alla Biex ikun jistħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għatelinna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk din gawdu dejjem is-saħħa fir-ruħ u l-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni nkunu meħlusa mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu ilena ta' dejjem. Amen. Talba lil San Mikil Arkanġlu.
San Mikkel Arkanġlu dħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-nassis tad-demonju. Irrażnu Alla li tolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost tajja tas-sema, idfa il-qawwa ta' Alla fil-qieħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. Talba lil San Giuseppe. Slimalik ħarriż tal-feddej u għaruż tal-Verġni Marija, lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija tqedet il-fiduċja tagħha, miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qazza imqaddes Giuseppi, kun il-missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja, għalanna l-grazzja, il-ħniena u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. Sant Irrokku, Itlob għalina. San Pawl Missina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Deodata Pisani, Itlob għalina. intkom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtidna t-tifkira tal-passjoni tiegħek. Għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak repetinna il-fidwa tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqaddisa tiegħu, imbirek id-dem masis tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek għal-kbiru Alla Marija Santisma, imbirek għal-imqadsa Immakulata Konċessjoni tagħha, imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġnu Om, imbirek San Giuseppe Parus kassismu tagħha, imbirek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.